Wara li fit-tmiem il-ġimgħa l-Professur Oliver Friġġieri ngħata onur għall-karriera artistika tiegħu mill-Kunsill Malti għall-Arti huwa ġie rikonoxxut mill-Prim Ministru Joseph Muscat għall-ħidma kbira tiegħu. Dan hekk kif Friġġieri tul ħajtu ħalla legat ta' ħidma letterarja li żgur mhux forsi se tibqa' titgawda. F'ċelebrazzjoni f'Kastilja fejn ġew interpretati bosta xogħlijiet tiegħu, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Oliver Friġġieri mhux biss huwa persuna importanti minħabba l-kitba tiegħu, iżda wkoll għaliex kull meta daħal f'dibattitu pubbliku dejjem għamel dan b'mod rett u meqjus. Huwa kompla billi sostna li Friġġieri huwa persuna tal-Istat u li huwa wieħed mill-kapijiet ta' stat mhux uffiċjali ta' pajjiżna. Għal dawn ir-rikonoxximenti Friġġieri qal li dan juri kemm l-awtur dejjem hu mismuh mill-Maltin. Nħossi li ma nikdibx għal xejn. Bidina ngħidha aktar biex nqawwi l-sħab il-kittiba milli biex niftaħar għax mhix kwistjoni tibtaħar biha. Però inkompli li ma tiktibx għal xejn. Kemm biża bil-mexxejja tal-pajjiż li jaqraw, naf li jaqraw, u minn dak li jingħad fil-pubbliku jinkiteb fil-gazzetti. Kull kedba u kelma dikideb serjetà, kompetenza u bdiet talba tal-effett, anke wara ħafna snin. U kif qal il-Prim Ministru Joseph Muscat, wieħed jista' juża l-metafora tal-fjur u l-botanika li tant huma l-qalb Friġġieri f'dan il-każ ukoll, għaliex jekk il-poplu Malti huwa l-petala, Friġġieri żgur mhux forsi huwa l-ilma li Jsaqqina.